Il-Front Ħarsien ODZ fi stqarrija sostna li l-impenn tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-ambjent. Il-Front jgħid li d-dokument li tnieda fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet juri li l-Partit Nazzjonalista ħareġ bi proposti ġodda li għandhom jissalvagwardjaw l-ambjent, għal kontrarju tal-mod kif il-Gvern preżenti qed ikun insensittiv f'dan il-qasam. Il-Front Ħarsien ODZ qal ukoll li d-dokument li tnieda mill-Partit Nazzjonalista għandu jitqies bħala wieħed pożittiv waqt li ċertu proposti hemm bżonn li jkunu ċċarati aktar mal-stakeholders. Il-Front Ħarsien ODZ qal li jilqa' b'mod partikolari l-fatt li l-Partit Nazzjonalista ħajn konsiderazzjoni rakkomandazzjonijiet tal-Front fejn jidħlu proġetti fuq ODZ. L-istqarrija tgħid li l-Front jaħseb li għandha titpoġġa aktar enfasi fuq il-mod kif pajjiżna għandu jindirizza l-ekonomija viżavi d-dipendenza fuq it-turiżmu, s-settur tal-proprjetà u l-kostruzzjoni. Punt ieħor li ntlaqa' tajjeb kien dwar l-isped, il-proposta li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jirrevedi l-pjan għall-ambjent u l-iżvilupp fih dan l-awtorità għall-ippjanar sabiex ikun hemm aktar protezzjoni fuq żoni fil-kampanja u ODZ. L-istess ħsieb imur fil-konfront tal-proposta li ssir reviżjoni fuq separazzjoni tal-MEPA. Proposti oħra li ntlaqgħu tajjeb mill-front kienu dwar li ma jingħatax permess għal proġetti ta' reklamazzjoni tal-art għal skopijiet spekulattivi li Gvern Nazzjonalista jsib sit alternattiv għall-Università fiż-Żonqor għalkemm il-Gvern preżenti għadu fiċ-ċans li ma jiżviluppax iż-Żonqor, li jkun hemm tolleranza żero fejn jidħol bini illegali u li l-art agrikola tingħata aktar protezzjoni. Fl-istqarrija l-Front qal li jistenna li l-partiti politiċi l-oħra jkollhom politika ċara fejn jidħlu kwistjonijiet ambjentali.